Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Ara din x'inhi? Qed nara xi ħaġa ttir, imma mhix għasfur, tgħid xi ħaġa oħra ta' fit-tir ukoll? Imma mhux kull ma jtir għandu l-ġwienaħ bħal ta' sfur. Hawn ħafna kreaturi oħra li jtiru bħal din. Tafu x'inhi din tfal? Din ngħidula naħla. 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 In-naħla hija ħlejqa żgħira ħafna illi ttir minn fuq fjura għal oħra. Imma għalkemm hi żgħira ħafna, ittir malajr ħafna, In-naħal huwa importanti ħafna biex il-fjuri, frott u ħaxix jikber b'saħħtu u tajjeb. U mhux biss, imma n-naħal itina wkoll l-għasel. Kemm hu tajjeb u sostanzjuż l-għasel. U issa, ara dan, tafu x'inhu dan tfal? Ismu jibda bil-f. Ħanejnkom ftit. Farfet. Farfet. Il-farfet mhux għasfur, imma jtir ukoll. U hemm din ara. Bl-Ingliż ngħidula ladybird u bil-Malti ngħidula nanna kola. Kemm ħelwa nanna kola. Dawn it-tliet ħlejja kollha jtiru, imma mhumiex għasafar. Tafu x'inhuma tfal? Ngħidulhom insetti. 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 L-insetti huma annimali żgħar ħafna, ikollhom 6 saqaj u ġisimhom ikun maqsum fi 3 partijiet: ras, sider u żaqq. Uħud minnhom bħal friefet in-nanna kola u n-naħal għandhom ġwienaħ sbieħ illi jgħinuhom itiru. Zizi qed issaqqi xi fjuri fir-razzett tagħha. Imma stenna ftit. Ara din il-werqa kollha toqob. Isu xi ħadd beda jikol minnha. Min jista' jkun? Zizi tersa aktar viċin biex tara aħjar. Tħares sew u tara xi ħaġa żgħira u ħadra tiċċaqlaq. Ara, dan id-dudu aħdar ngħidulu xatt, bl-Ingliż caterpillar. Ġismu twil u artab u qed jiekol il-werqa għal qalbu ferm. Dan hu l-unika xogħol tax-xatt, jiekol u jikber u jikber u jikber. Jgħaddu l-ġranet. Zizi u Kika imorru jaraw jekk dan id-dudu ħabib tagħhom għadu xemm. Jfittxu, imma donnu sparixxa. Fejn seta' mar? Imma minfloku sabu din il-ħaġa mdendla. Din ngħidula fostqa. Dan bħal kamra tas-sodda speċjali li x-xatt jibni madwaru biex jistrieħ. U sakemm qed jistrieħ, issir trasformazzjoni maġika u sigrita. Ara, il-fostqa qed tibda tinqasam bil-mod il-mod. Minna qed joħroġ xi ħaġa. Ara x'ħareġ? Dan farfett. Ix-xatt inbidel farfett biġwejnaħ ikkuluriti u lest biex itir. Ara kemm hu sabiħ, qed itir minn fjura l-oħra. Kemm hi maġika n-natura. Kemm hi sabiħa n-natura. Ejja ħanaraw iċ-ċiklu tal-ħajja tal-farfett minn meta jibda sakemm jitrasforma farfett sabiħ.
Eħa naraw flimkien. L-ewwel kollox jibda minn bajda ċkejkna fuq werqa. Imbagħad mill-bajda joħroġ ix-xagħat, jiġifieri caterpillar. Ix-xagħat jikol jikber. Meta jikber biżżejjed, isir kobba fil-fostqa. Kemm mitqila dil-kelma fostqa. Ejja nerġgħu ngħiduha flimkien. Fostqa. Fostqa. Fil-fostqa isseħħ il-maġija tal-bidla. Min dudu żgħir jibda jinbidel farfett sabiħ u fl-aħħar meta jkun lest mill-fostqa joħroġ il-farfett sabiħ bil-ġwiena hikkuluriti u ċ-ċiklu jerġa' jibda. Jekk issib dudu fuq werqa jiekol jibla bl-akbar ħerqa ħallih jiekol ħallih jikber bla tfixkil. Tmislux rasu, tmislux idu, ara isma tekx fastidju, ħallih jikber sabiex u jisir dudu twil. Min filgħodu sa flaxija, ħallih jiekol bla mistija u milli kelmu żgur se jieqaf qatt. U jekk dan taraħ jinbidel la tajjaġġ dak caterpillar għax bil-Malti dan id-dudu huwa xatt. Jekk isib dudu fuq werqa jiekol jibla bl-akbar ħerqa ħallih jiekol ħallih jikber bla tfixkil. Tmislux rasu, tmislux idu, ara isma tix fastidju, ħallih jikber sabiex u jisir dudu twil. La taqdux u tieħdu miegħek ma jridx jiġi id-dar tiegħek għaliex hu mhuwiex maħluq biex ikun pent. Imbagħad wara ikla kbira huwa jorqod raqda twila u jqum jkun inbidel sar farfett. Tfal, ejja nagħmlu logħba flimkien. Ara, dawn huma l-erba' stadji tal-ħajja tal-farfett. Imma qegħdin imħawdin. Tejnu nimpoġġuhom fl-ordni? Mela, x'tiġi l-ewwel nett? Ekku il-bajda! Tajjeb, u wara l-bajda mbagħad x'joħroġ? Proset! Joħroġ ix-xagħat. Wara x-xagħat x'jiġri? Jinbidel ġo fostqa! Bravi! U fl-aħħar mill-fostqa joħroġ il-farfett. Proset tfal! Irranġajtu ċ-ċiklu kollu. Narawkom għall-avventura li jmiss. Ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan għax